Waqt żjara lill ministru tat-Turiżmu Carmenu Vella għamel fil-faċilitajiet tal-kumpanija Lufthansa Technik u qal li l-Gvern ġdid ser ikun qed iniedi policy nazzjonali għall-avjazzjoni dan biex l-industrija tal-avjazzjoni f'pajjiżna tkun tista' tkompli tikber b'mod strutturat u ppjanat. Qal ukoll li hemm pjanijiet biex id-Dipartiment tal-Avjazzjoni Ċivili jingħata aktar importanza billi jiġi amalgamat f'awtorità. Dan biex dan is-settur jingħata l-importanza li tixraqlu hekk kif espansjoni f'dan is-settur tkun tista' tkompli tkattar l-impjiegi u ddawwar ir-rota ekonomika ta' pajjiżna. Aħna qed nipproponu waħda illi dak li hemm illum fejn għandna Civil Aviation Department inkabru għanollu għal fuq għal Civil Aviation Authority biex nifirxuha u nissudawha wkoll. Plus illi aħna nemmnu wkoll illi wasal iż-żmien jew forsi messu diġà kellna a Civil Aviation Policy wkoll biex tara l-interessi tal-stakeholders kollha fl-avjazzjoni, tikkombina s-sinerġiji bejn l-interessi differenti u jkun hemm policies illi meta inti toħroġ policy għal stakeholder wieħed ma tkunx qed tkisser jew tweġġa' stakeholder ieħor, ikun kollox ippjanat u organizzat. Carmenu Vella qal ukoll li l-Ministeru tat-Turiżmu ħa taħt idejh is-sezzjoni tal-avjazzjoni l-ITS u kif ukoll l-Air Malta biex ikun hemm aktar sinerġija fis-settur turistiku ta' pajjiżna, settur li gvern ġdid ser ikun qed jagħtih importanza kbira ħafna. Il-Ministru Vella qal li għalkemm is-settur turistiku jiddependi fuq il-promozzjoni li pajjiżna jingħata mill-Awtorità Maltija t-Turiżmu, gvern ġdid xorta ser jinvesti biex pajjiżna jkun aktar attrajenti mat-turisti barranin. Dan billi jżid l-aċċessibilità ta' pajjiżna bżieda fir-rotot u kif ukoll billi jsaħħaħ l-industrija tal-avjazzjoni. Bħalissa l-kumpanija Lufthansa tħaddem madwar 800 ħaddiem f'pajjiżna, kumpanija li qed tħares ukoll sabiex iżżid l-investiment tagħha f'Malta. S'issa din il-kumpanija rnexxilha tilħaq arranġamenti ma' 12 kumpanija tal-ajru li qed jagħmlu l-manutenzjoni tal-ajruplani tagħhom fil-hangars tagħha f'pajjiżna.